Fil-11 il-jum ta' ġuri kontra Jorgen Fenech, Vince Muscat magħruf bħala il-Koħħu xed quddiem il-ġurija kif ftit ġimgħat wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017 Alfred De Giorgio kien qallu li kien irċieva il-go-ahead minant Melvin Tewma sabiex jitkompla il-pjan tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, pjan li kien twaqqaf għal ftit propju minħabba l-elezzjoni. Elezzjoni ġenerali mirbuħa minn Joseph Muscat. Huwa qal ukoll li f'dak l-istadju wasal depożitu ta' 30,000 euro fi flus kontanti li tqassam minn daqs bejnu Alfred De Giorgio u George De Giorgio. Waqt il-ġuri Vince Muscat spjega li hu kien wassal lil Alfred De Giorgio sabiex jiltaqa' ma' Tewma fil-BCB fejn raħ joħroġ borza żgħira li fiha kien hemm il-flus kollha f'karti ta' 50 euro. Qal li qabel dan kienu diġà jirċevew 1,000 euro filwaqt li sostna li hu Alfred u George De Giorgio kienu qablu li jitolbu 150,000 euro għax-xogħol kollu iżda kienu insistew fuq depożitu ta' 30,000 euro qabel ikomplu. Fix-xhieda tiegħu il-Koħħu qal li wara l-elezzjoni reġgħu bdew jissorveljaw il-movimenti tal-ġurnalista fil-bidnija. Vince Muscat qal li skont Alfred De Giorgio, Daphne Caruana Galizia kienet se toħroġ informazzjoni importanti ħafna fuq xi ħadd. Madankollu ma jistax jiftakar jekk qallux dwar min kienet se tkun din l-istorja. Għallu wkoll li jekk Caruana Galizia kienet se tilħaq toħroġ l-informazzjoni kien se jaqa' kollox. Skont il-Koħħu u Alfred De Giorgio kienu jqattaw sigħat sħaħ josservaw ir-rutina tagħha u tal-familja tagħha filwaqt li darba lemaħa waħedha f'kafetterija fin-Naxxar. Żied jgħid li ma jiftakarx min kien qalilhom li tkun in-Naxxar iżda possibilment kien Melvin Tewma. Aktar kmieni Muscat reġa' semma allegat pjan separat tal-2015 li skontu ma twettaqx għax qatt ma wasal id-depożitu. Fix-xhieda tiegħu Muscat stqar li George De Giorgio kien qallu li Chris Cardona rid li tinqatel Daphne Caruana Galizia u allega wkoll li fl-istess pjan kienu jissemmew Jamie Vella, l-avukat David Gatt u l-eks kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar. Il-ġuri intant ser jissokta it-tlieta filgħodu.